Iċ-Ċina qed tfittex li tinvesti ma' diversi pajjiżi minn madwar id-dinja kollha bla ewlieni huwa dak ta' żvilupp ekonomiku. Għal dan l-ekonomista Lino Spiteri f'artiklu fuq il-Gazzetta Sunday Times of Malta hekk kif minn mindu l-Prim Ministru Joseph Muscat ħabbar l-investiment bejn pajjiżna u l-pajjiż Asjatiku fil-qasam tal-enerġija, il-Partit Nazzjonalista ma waqafx kritika u jipprova jwaddab id-dubji tiegħu fuq dan l-investiment. Investiment f'korporazzjoni li taħt Gvern Nazzjonalista id-dejn tagħha tela għal 840 miljun euro u ma kien jeżisti l-ebda pjan biex l Malta tqum fuq saqajja tant aktar biex tibda tagħmel profitt. Lino Spiteri qal ukoll il-ftehim li sar maċ-Ċina mill-Gvern Malti fir-rigward tal-Ene Malta kien wieħed ta' sorpriża. Għaldaqstant mhux ta' sorpriża li l-Partit Nazzjonalista qed jattakka bla waqfien dan l-investiment qawwi. Fost id-dubji li qed iqajjem il-Partit Nazzjonalista hemm li Malta tista' titlef is-sovranità tagħha hekk kif pajjiżna jibda jiddependi fuq il-barrani għal provvista tal-enerġija. Fl-istess waqt il-Partit Nazzjonalista qed jipprova jnessi l-poplu mill-iżbalji u t-taffiċ li għamel Gvern Nazzjonalista fl-Ene Malta f'dawn l-aħħar 25 sena. Lino Spiteri żied jgħid li l-Partit Nazzjonalista qed jaħrab milli jwieġeb il-mistoqsija ta' x'kien jagħmel Gvern Nazzjonalista biex isolvi problemi serji li jeżistu fl-Ene Malta kieku rebaħ l-elezzjoni ta' Marzu li għadda. Id-direzzjoni l quddiem jgħid Lino Spiteri hija li jsir investiment ekonomiku b'saħħtu fl-Ene Malta permezz tal-ftehim li ser iseħħ bejn Malta u ċ-Ċina. Lino Spiteri temm jgħid li kif pajjiżi oħra bħal-Ġermanja qed jarfu l-bżonn li jiddiversifikaw u jkabru relazzjonijiet internazzjonali huwa patetiku li wieħed jikkritika l-passi ekonomiċi u ta' investiment li pajjiżna qed jagħmel fond internazzjonali.